Il-Ministeru għall-Edukazzjoni jemmen li l-edukaturi flimkien mal-istudenti u l-ġenituri tagħhom għandhom jitpoġġew fil-qalba ta' twemmin u l-proċessi tiegħu. Dan kien il-messaġġ tal-Ministru responsabbli Clifton Grima waqt żjara fil-Liċew tal-Ħamrun fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Għalliema li jiġi ċelebrat fil-5 ta' Ottubru kull sena. Fil-bidu ta' sena skolastika ġdida l-Ministru tenna kif l-edukaturi flimkien mal-istudenti u l-ġenituri tagħhom għandhom jitpoġġew fil-qalba tal-proċessi kollha. Allura l-enfasi fuq il-benesseri, l-enfasi fuq id-dedikazzjoni tagħna sabiex naraw u nassiguraw li l-għalliema dejjem ikollhom aktar għodda sabiex iwettqu x-xogħol tagħhom, xogħol li tant huwa importanti għall-iżvilupp tat-tfal tagħna. Hawnhekk issemmiet l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni 2024-2030 fejn qed tingħata aktar importanza lil komunikazzjoni bejn il-Ministeru u l-Edukazzjoni. Il-Ministru Grima fakkar li l-ftehim settorjali għall-edukaturi m'għandux ifisser biss titjib sostanzjali fil-pakkett finanzjarju fil-paga tal-aħħar ta' Ottubru, imma wkoll titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u qal ukoll li l-edukaturi li huma l-gradi kollha tal-għalliema fl-iskejjel huma kruċjali għall-ekosistema edukattiva.